Il-bajjiet li f'dawn ix-xhur sajfin ikunu miżawda bin-nies għal ftit ħin ta' mistrieħ ikunu wkoll bħal kalamita għal persuni li f'ħeffa kbira tal-idejn ikunu kapaċi jisirqu basktijiet u oġġetti ta' valur. Statistika li kiseb TVM News turi kif is-serq minn fuq il-bajjiet naqas drastikament fl-aħħar sena. Jirriżulta li minn 50 każ ta' serq irrappurtat f'Lulju tas-sena l-oħra, in-numru ta' rapporti fl-istess xahar din is-sena niżel għal 17. Bl-istess mod minn 20 serqa li saru minn fuq bajjiet f'Malta u Fawdex f'Ġunju tas-sena l-oħra, fl-istess xahar din is-sena dawn ir-rapporti naqsu bin-nofs. Dan huwa riżultat ta' ħidma kontinwa mill-uffiċjali tal-Pulizija fil-komunità biex jipprevenu s-serq minn fuq il-bajjiet fejn ikun hemm konċentrazzjoni ta' nies u jkun bħal kaċċa għal dawn it-tip ta' ħallelin. TVM News marronda fil-bajja tal-Adira fejn seta' jsegwi mill-qrib kif l-uffiċjali qed ikunu viċin in-nies u jispjegawlhom dwar l-importanza li ma jħallux affarijiet waħedhom jew basktijiet miftuħin sakemm jinżlu jgħumu. L-Ispettur Matthew Attard spjega kif b'dan il-mod il-Pulizija fil-komunità jkunu qed jipprevenu l-kriminalità. Jien naraw affarijiet li qed ikunu ta' opportunità li jiġu misruqin, hemm qed ninformawhom, daqqa maħlulhom tekst, daqqa ħallulhom tabelli, informazzjoni tarfin biex huma jifhmu li inti tagħti opportunità biex xi ħadd jabbuża, dejjem iktar faċli għal ħadd li jabbuża mill-liġi. Fl-istess waqt l-uffiċjali tal-Pulizija fil-komunità qed jedukaw lill-pubbliku nnifsu dwar ir-responsabilità li ġor kulħadd biex ma jispiċċax vittma ta' reati bħal dawn. Pereżempju billi ma ġibx affarijiet ta' valur li jiswaw il-flus, pereżempju arloġġ li jiswa l-flus, m'għandekx għalfejn ġibu miegħek il-baħar pereżempju, u affarijiet oħra. U ma tħallix affarijiet viżibbli fejn jidhru l huma ħafna affarijiet x'tista' tagħmel biex dawn l-affarijiet tevithom. L-Ispettur iżid jispjega l-ħidma b'sinerġija li ssir ma' entitajiet oħrajn biex tiżdied is-sigurtà fil-madwar. Pereżempju bħal iktar kameras mill-Kunsilli Lokali jew minn aġenziji oħra li qed jinħoloq il-kunċett fejn ikun hemm lockers available fejn persuna jseħħalli l-affarijiet tiegħu b'mod iktar sikur. L-Ispettur fakkar kif kulħadd jerfa' biċċa responsabilità u f'dan il-kuntest jaħdmu mill-qrib anke ma' negozji fuq il-bajjiet il wkoll huwa ta' interess għalihom li n-nies ma jispiċċawx vittmi ta' serq. Fil-fatt ġieli jkunu huma stess li jċemplu lill-Pulizija meta jinnotaw xi ħaġa suspettuża.